Signori, għawek għaddejna għal dak li huwa l-ofol tal-program tagħna għawek l-aktar trofew mistenni għawek il-design sena anniversarju mill-ewwel edizzjoni tal-BOV Tazza l-Kbira għawek Tazza l-Kbira. L-akbar nistgħu ngħidu hekk premju li jorganizza il-Malta Racing Club hawnhekk għandna il-bidu ta' din il-kompetizzjoni bi 12-il partecipant, żimel wieħed biss, proprjetarju wieħed biss u ġerrej wieħed ser ikun dak li jikteb ismu fuq it-titolu hawnhekk għal din is-sena bin-numru wieħed Max Smiley, 2 Dendi de Gondrell, 3 Caprice de Cos, 4 Dragster de Bomo, bin-numru 5 Espoir Delfin G, 6 Crack Money, 7 Velvet Joe, bin-numru 8 Eros Dufos, mittini fil-era numru 9 Akel La Play, Ash Resturnel Muriez bin numru 11, Dreamer Boy bin numru 12, Etna Dulupin jibdew għawek l-2000, 640 metru ta' din il-finali, bidu għawek veloċi għal dak li huwa Espoir Delfini emmek ta' Michael Lulli joħroġ b'saħħtu għawek mal-naħa ta' barra tiegħu, Velvet Joe wara Rodney Gant qed jagħmel pressjoni fuq il-leader immedjatament naraw minn minnhom ser jipprova iżomm il-lead Michael Lulli emmek għamilha ċara li mhux lest li ċedi postu hemmhekk mill-kman ta' din it-tiġrija biex bekk Velvet Joe ikollu jidħol wara dar il-leader wara dawn imbagħad Crack Money li mur hemmhekk f'dik li hija proprju t-tielet pożizzjoni għal Paul Gallia li jażel li jinqala minn mal-naħa tar-rejl biex bekk imur jakkumpanja fil-lid hawnhekk il-parteċipanti l-oħra fejn Crack Money issa qed jagħmel il-pressjoni u fuq dak li huwa il-żimel Espoir Delfini biex bekk f'din il-fażi tal-tiġrija qegħdin inkomplu naraw il-battalja għall-lid b'Espoir Delfini minn Crack Money u Velvet Joe Caprice de Cos tira tajjeb hemmhekk fil-raba' pożizzjoni mal-naħa ta' ġewwa tiegħu għandu Dendi de Godrell fil-ħames post mbagħad Max Smiley minn dawk li huwa hemmhekk Dragster de Bomoz. Wiema l-oħrajn li jinsabu man-naħa ta' wara ta' din il-qatta huma hemmhekk Akela Play kif ukoll dak li huwa mal-naħa ta' barra tiegħu Esturnel Muriez minn propju mbagħad Dreamer Boy u iżjimel Etna Dulupin ma toħx ftit lura Eros Dufos li issa daħal ma' din il-qatta kif min-naħa ta' wara tilab saħħtu hemmhekk dak li huwa Dreamer Boy iżjimel tal-istess tal-el hemmhekk ta' Crack Money li issa ser imur jagħti fuq qudiem hemmhekk biex ikunu iż-żiemel illi jmur fil-mikxuf l-far Delfini hemmhekk Espoir Delfini sera man-naħa ta' barra tiegħu l-żiemel ta' Charles Camilleri Dreamer Boy hemmhekk li jpoġġeh taħt pressjoni Velvet Joe qiegħed iżomm ir-ritmu ma' dawn ta' quddiemek kif man-naħa tar-rejl qiegħed iżomm dejjem il-pożizzjoni ta' wara l-leader mbagħad Crack Money issa motti hemmhekk f'dina il-pożizzjoni hemmhekk ir-raba' post minn dak li huwa Dendi de Godrell li man-naħa tar-rejl jinsaf fil-ħames pożizzjoni minn Dragster de Bomo Caprice de Cos u Estur Nel Murie li issa qiegħed javvanza wkoll tlieta fuq in-naħa ta' barra wara dak li huwa Dragster de Bomo tiġrija mill-isbaħ hawnhekk sinjuri qegħdin taraw hawnhekk proprju l-dan il-grupp ta' parteċipanti li jinsabu qatta waħda f'din il-fażi tat-tiġrija qed ikollna l-avvanzi hawnhekk min-naħa ta' wara f'dan il-grupp illi qed japprofitta mill-fatt li r-ritmu ikkalma xi ftit għalkemm Espoir Delfini qiegħed iħares dejjem lura. Ovvjament Michael Lul moħħu fl-attakki li jistgħu jiġu minn fuq u hemmhekk ftit ta' diffikultà għal Crack Money f'din il-fażi biex bekk kollu jabbanduna din it-tiġri attak man-naħa ta' barra ġej minn Esturnel Muriez li bih ġez barga fa' qed ikollu javvanza tlieta fuq in-naħa ta' barra. Espoir Delfini dejjem fuq quddiem minn dak li huwa Dreamer Boy. Mbagħad Esturnel Muriez man-naħa ta' ġewwa Velvet Joe għadu mes prima xejn il-veloċità tiegħu Rodney Gatt għandu l-pożizzjoni perfetta hemmhekk warah u mbagħad għandu lil Dendi de Godrell kif daw iswiemel daħlu għall-aħħar 350 metru huwa Dreamer Boy li qed jaffaċċa ruħu fuq quddiem. Dreamer Boy minn Esturnel Muriez u Espoir Delfini. Velvet Joe kol jista' jistrati l-sprint finali tiegħu fuq quddiem hemmhekk il-żimel li huwa proprju Dreamer Boy huwa Dreamer Boy minn Esturnel Muriez. Velvet Joe man-naħa ta' barra Max Smiley hawnhekk tmiem bil-isbaħ sinjuri linja waħda għandhom il-parteċipanti Dreamer Boy minn Velvet Joe. Dreamer Boy u Velvet Joe ikun Dreamer Boy li joħroġ rebbieħ. Dreamer Boy u Charles Camilleri rebbieħa tal-edizzjoni 2024 tal-BOV Tazza l-Kbira. Inkredibbli sinjuri. Żiemel illi għamel nistgħu ngħidu hekk dawra u nofs kollha mikxuf meta kienu illi mill-aħħar pożizzjoni mar tnejn fuq in-naħa ta' barra mal-leader Espoir Delfini dak il-ħin jagħti lil Crack Money minn hemmhekk nistgħu ngħidu hekk battalja waħdu ma' żwiemel kollha Dreamer Boy iddur fuq quddiem fl-aħħar 300 metru ta' din it-tiġrija jirnexxielu flimkien ma' dak li huwa Charles Camilleri jaqta' il-linja finali l-ewwel nofs tul il-vantaġġ tiegħu minn Velvet Joe li kien
dejjem wara dar il-lider u għawek joħroġ rebbieħ ta' din l-edizzjoni 2024 Dreamer Boy ta' Charles Camilleri għawek nizdel ismu u l-istallel tijaw għawek propju f'dina l-okkazjoni il-zimel proprjetà ta' Sir Stephen Ciangura illi u koll jistaw najdu għek fl-imkien ma' Charles Camilleri nizdlu ismu fuq it-tazza l-kbira. Nifraħlek għal din ir-rebħa it-tielet waħda tiegħek fit-tazza l-kbira kont erbaħta fl-2013, fl-2018 u issa din l-edizzjoni wkoll tal-2024. B'dan iż-żiemel li mhux soltu issuqu inti, però rajnik bih ukoll fis-semifinali numru li forsi wieħed jgħid mhux daqshekk vantaġġjuż fit-tieni fil-lira n-numru 11. Però nexxielek ukoll tagħmel tiġrija verament kbira minkejja l-fatt ukoll li għal ħinijiet kellek tiġri fil-mikxuf. Ejja, żimel l-ewwel tmimija ħallejtu kwiet għax ma nistax immur ma' dawk fil-bidu. Kif ħassejt għall-islowjat qed nista' mmur. Żimel mikxuf ma jiddejjaqx tiġrija l-oħra orieni. Baqa' jaqdini sal-aħħar. Il-pace kien wieħed fast fl-istart fil-fatt. L-ewwel 650 metru kienu verament nistgħu ngħidu pace qawwi, kien hemm żiemel ukoll fil-mikxuf tal-istess stalla. Mort hemmhekk inti, però mbagħad fl-aħħar parti tat-tiġrija bdew ġejjin l-attakki. Dak il-ħin kemm kont ċert li kellek riżorsi biżejjed biex ukoll iżżomm il-bot lil dawn iż-żwiemel. Ejja, żiemel kif qed tgħid inti kienet bidu veloċi. Mort. Ġol mikxuf għad kalm, għallajtu tila bil-dik tiju. Zimmel kif dor ta' dritt, n-nuċaliet kontan dimma ta' jitomlux, u joħdom ħafna n-nuċaliet.